Fi żmien li ġej mistennijiet lesta xogħol ta' riorganizzazzjoni tal-bajja tal-Adira bil-kap eżekuttiv tat Transport Malta Kurt Farrugia jgħid ma' TVM News li lan tagħha li jkun hemm rispett sħiħ bejn dawk li jużaw id-dajjes u l-għawwiema. Hija kwistjoni ta' ġimgħa 15 xogħol għaddej il-ħin kollu over throughout the day minn filgħodu sa filgħaxija u mhux se nieqfu qabel il-bajja tkun organizzata, allura qed nismgħu fil-ġimgħa u nofs li ġejjin il-bajja tkun riorganizzata. Is-Sur Farrugia spjega kif ir-riorganizzazzjoni tfisser li dajjes akbar ikunu f'żona għalihom filwaqt li dawk iżgħar ikunu qreb tal-kosta. TVM News taqsa għaliex eżattament qed isir dan ix-xogħol. Huwa eżerċizzju ta' riorganizzazzjoni tal-bajja biex ikun hemm rispetti kbar bejn min ħajuża l-bajja permezz tad-dajsa tiegħu, allura kif ħajoqrob lejn l-irmiġ tiegħu u anke iktar rispett lejn min se jkun qed jom. Is-Sur Farrugia spjega kif se tiġi riorganizzata l-bajja tal-Adira. Swimming zone u buffer zone sabiex dak li ikun qiegħed jaqsam ir-riżorsa li hija l-bajja b'mod iktar organizzat. Dana ikun qed inaqqas ukoll anke abbuż li jista' jkun hemm matul il-ġimgħat tas-sajf. Huwa spjega li fost abbuż li ġieli innutat l-entità hemm li persuna taqbad u titfa' baga f'post bla koordinazzjoni ta' xejn ma' ħadd ieħor u bekk jinħoloq disgwit bejn bosta sidien tad-dajjes li jmorru jorbtu ma' dawn il-bagi. Mistoqsi minn TVM News dwar kritika marbuta ma' żmien li fiha saret din ir-riorganizzazzjoni, is-Sur Farrugia innota li din hija l-ewwel darba li b'mod serju qed tkun organizzata bajja iżda qal li minn dan il-proċess Transport Malta qed tara wkoll kif għal bajjiet oħra tfassal l-affarijiet b'mod aħjar.